F'temp mill-isbaħ eluf ta' Maltin u Għawċin iċċelebraw l-Għid il-Kbir. Matul il-jum numru kbir ta' bliet u rħula organizzaw il-purċissjoni bil-vara ta' Kristu Xost fil-waqt li f'parroċċi vari sar id-berik tal-Figolli e kif din il-festa għada popolari ferm manna l-Maltin. Tradizzjoni li mqata xejn hija dik li f'ħadd il-Għid issir il-ġirja bil-vara tal-Xost propju fil-jum li fih il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-akbar festa fil-kalendarju liturġiku tagħna, dik li tfakkar il-qawmin mill-imwiet ta' Ġesu Kristu. Din it-tradizzjoni li għadha b'saħħitha ferm anka fost it-tfal u iż-żgħażagħ. Ta' 13 sena kellek l-opportunità l-ewwel darba li terfa' Kristu Xost u xek. Ekku. Kemm għandek żmien? 16 sena. U kemm ilek terfa'? Din it-tieni sena nerfa' ma li niġi minn meta kont żgħir. Ġifieri niġi warajh mhux immiss ovvjament imma niġi warajh kont dejjem. Sna tajjeb u l-fatt li qed nimxi fil-passi ta' nies li naf li magħrufin f'Malta minħabba da xogħol. Ġifieri sna tajjeb ħafna nagħmel hekk. Xi ħaġa li kull sena tiġri, kull sena nħobb nagħmelha. Għalija xi ħaġa qisha tradizzjoni. Importanti ħafna għax hija parti mit-tradizzjoni. Ġifieri ħossna kburi li kont parti minnha. Sodisfazzjon kbiru, terfa' Xost tal-Maltin. Mija speċjali, jiena propjant mhux hawn imma missieri minn hawn, anke l-nanna kienet minn hawn, ġifieri nitgħalgħu kull sena aħna bħala tradizzjoni tal-familja wkoll, ġifieri hija speċjali minn nies ukoll għandek ir-rassa ta' nies jgħajmu l-passjoni u kollox hekk tħossha meta anke meta nolluh fl-għoli l-iktar ħaġa speċjali dik li nħoss. L-entużjażmu tan-nies ma nqax, speċjalment hekk kif ir-reffija tal-Xost jindikaw li jkunu lesti li jitilqu bil-ġirja. Ifhimni, hija l-ikbar festa tal-Knisja, jiġifieri li jkollok il-privileġġ li terfa' u tiġri bil-statwa ta' Kristu Xost hawnhekk speċjalment ġewwa Bormla. Huwa ta' privileġġ kbir, jiġifieri nħossni onorati li parti mir-reffija ta' din l-istatwa. Dan għandu ħaġa li Xost. Tidħol darba taħtu u tibqa' tiġi, tiskanta. Għandu tqil ħafna, għandu ir-refa tiegħu intu terfa' fih, tuħ biex irta' fih il tal-injam dak, soba, u tiskanta. Iż-żgħażagħ ishom fimt irriduh. Għandna festa sabiħa, naħseb ma jkunawx nies f'Malta daqs kemm ikun hawn. Ġirijiet intuħ 12 ġirja aħna. Il-familja mrubbin jista' konna nqogħdu fejn il-Knisja aħna. Papa kien involutu kollu. Bajna qisna b'dik il-tradizzjoni, tifhimni ġenerazzjonijiet jibqgħu tal-lum forsi sfortunatament mhux daqshekk, imma aħna rnexxielna nżommuha. Hija dis-sena l-Birgu kienu ħafna attendenza kbira anke fil-proċessjonijiet l-oħra u dit tħoss li l-Maltin għadhom irriduhom dawn il-festi ħafna irriduhom għax xejja xi ħaġa tradizzjoni u xi ħaġa sabiħa wkoll u xi ħaġa li għalija anke l-fidi naħseb kabrek ukoll. Jiena r-rwol tiegħi nuħsib li Xost meta noħorġuh barra. Nuħsib li jkollna reffija tajbin u tfaħħom ġo posthom li jkunu kalibrati u da xogħol biex għax dan l-inqas ball taqa' u jekk jaqa' wieħed jaqa' kollha. Huwa ġew in-nies u qabel nagħmlu traġedja. Ili mindu kont tifel missier kien jarfa' fih ukoll, ġifieri jiena ta' 8 snin kont diġà nieħu l-forċina fim. F'xi lokalitajiet din tinġar fuq l-idejn u oħrajn jiġru bl-Xost fuq spallejhom fost iċ-ċabċib u l-ferħ tan-nies preżenti u d-daqq tal-marċi jew il-valzi tradizzjonali.